ġejna l-kunvent tas-sorijiet Benedittini ta' Santa Skolastika ġewwa l-Birgu u qegħdin issa nistennew hawnhekk biex tkellimna s-soru. Viva Ġesù! Bonġu, soranna, grazzi l-qajtna hawnhekk fil-kunvent tagħkom. Ġejna ftit biex nitkellmu u nsiru nafu ftit aktar dwar il-karizma tagħkom għax forsi ma narawkomx aħna barra, però l-karizma tagħkom hija unika u forsi tagħmin anke tgħidilna ftit x'inhi u għalfejn ġewwa dejjem fil-kunvent. Aħna sorijiet Benedittini, il-matul tagħna hu talb u xogħol. L-ewwel ħaġa huwa t-talb, nagħtu ħafna importanza lit-talb. U nitolbu għal-dinja, nitolbu għal kulħadd minn jgħidilna, għaddejjem xi kriżi minn mard, nitolbu għal kulħadd. Aħna m'aħniex qegħdin għalina nfusna imma għall-oħrajn. Biex nitolbu ħalli kulħadd jimxi l qudiem fit-triq it-tajba. U semmejt li part mill-motto wkoll hija x-xogħol. X'tip ta' xogħol tkunu qegħdin twettqu intom hawnhekk fil-kunvent? Ix-xogħol tagħna huwa fil-monasteru stess biex dar timxi trid ikun hemm min isajjar, min jaħsem, min inaddaf. U aħna għandna x-xogħol tagħna li l-badessa tagħtihulna kull sitt xhur jew jinkella tista' ġġeddudulek għal sena, jew jinkella tbiddidlek il-tamijak u l-uffiċċji differenti minn il-fil-kċina, minn infermier, minn sagristija, minn gradir, minn tal-fjuri u tagħmel ix-xogħol tiegħek. Imma meta jkollna xogħol tqil, pereżempju naħsu l-art jew hekk, niltaqgħu flimkien niftehmu u niltaqgħu innatfu flimkien. Forsi jispikk aktar iżgħad f'dawk il-mumenti anke sens ta' komunità bejnietkom mhux veru fit-talb nimmaġina li dejjem flimkien. Żgur, it-talb għandna fil-komunità u mbagħad hemm it-talb personali. Li issib il-ħin adattat u fejn trid tmur toqgħod fejn Ġesù sakramentat jew toqgħod fil-kamra taqra u jkun mumenti sbieħ ukoll. Kif tinqasam il-ġurnata tagħkom? Aħna nqumu fl-erba u nofs ta' filgħodu, imbagħad fil-ħamsa nibdew ikollna t-talb tal-komunità, l-uffiċċju tal-qari tifier ta' sbieħ il-jum u ngħidu rużarju bil-letanija u mbagħad ikollna ftit ħin intervall. U fil-seba jkollna qudisa komunità għall-komunità u jiġu l-knisa tkun miftuħa, aħna nkun in-naħa tagħna fejn nitolbu u jiġu n-nies. Imma l-qudisa aħna nkantaw, aħna naqraw, ġifieri jiena nimgħu aħna wkoll. Tmien jagħmlu nieħdu l-kolazzjon. Issa norġu ftit fil-bitħa. Sister, riġna fil-ġnien palmettilna, hawnhekk tqattgħu ftit tal-ħin konna qegħdin nitkellmu ftit dwar kif tqattgħu l-ġurnata tagħkom u konna wasalna wara naseb wara l-qudies eżatt, kif tkompli l-ġurnata tagħkom? Mbagħad kulħadd imur jagħmel ix-xogħol tiegħu, minnu tal-fjuri joqgħod jagħmel fjuri hawnhekk fuq dan il-bank. U fil-11 kwart ngħidu nitolbu t-talb tal-offsinar u wara mmorru niklu l-ikla tal-offsinar. Imbagħad ikun hemm ftit ħin naħslu l-platti natfu. Fis-sija kwart idoqilna silenzju, ikollna sija, jekk trid tistrieħ, imma trid toqgħod jekk ma tistrieħx, trid toqgħod kwieta fil-kamra għaliex ikun silenzju. Ma tistax toqgħod ħabbad u laqas toqgħod titkellem. Jiġifieri f'dak il-ħin ħadd ma jikkomunika ma' xurxin xejn kulħadd għalih waħdu sija fis-silenzju. Imbagħad jerġa' jdoqq is-silenzju jispiċċa. U nofsija wara fit-tlieta naqsin kwart ninżu l-korni jkollna l-meditazzjoni u t-talb ta' tlieta. Imbagħad fl-erba u nofs ngħidu rużarju, ngħidu għan-nies fil-knisa tinfetaħ imma ngħidu aħna. U jiġu ta' nies jgħidu rużarju il-ġimgħa kollha mit-tnejn sal ġimgħa. Imbagħad fis-sitta u kwart ikollna l-qasar u wara nerġgħu niklu flaxija jkollna ftit rekreazzjoni jkollna kompita. Wara kompita. Idoq silenzju, xi disa nies kwart, u ikun silenzju sa filgħodu, ma tistax toqgħod ħabbad u laqas titkellem ma' xi ħadd.
Ovvjament l-silenzju jkun dak il-ħin għax intom ara kemm tbakru kmini fl-erba' nofsta fil-għodu u kmini ħafna ma' ġemp anke xin jisna normalment aħna nqumu nippreparaw għax-xogħol, jiġifieri l-ġurnata tibda kmini ħafna u tispiċċa ftit aktar kmini minn tagħna, hux veru? Żgur, għax biex tqum kmini, ġiet torqod ukoll ftit kmini, jew għax inkella m'intix ħadd mur. Dik l-enerġija ħadd titlob hekk bil-ħeġġa kif tkun bin-nas. Soranna, naħseb inti waħda mill-iżgħar sorijiet f'dan il-kunvent. Kemm ilek issa soru Benedittina? Inni li sħalt 31 sena. Ta' sekk inni li tlaqt minn għawdix. Kienet deċiżjoni li żgur mhix faċli imma kienet vokazzjoni, mhux veru. Mulej isejjaħ u jażel minn irrid mhux aħna għażilna di triq, imma hu għażilna. Bad bid-dixxerniment u titlob u tgħid imma din il-ħajja tiegħi. U biex wasalt hekk saw soru Benedittina, kemm kienet twila anke triq tal-formazzjoni tiegħek? Qabel tħalt kont nitlob tlab l-Ispirtu Santu biex għadini d-dawlu, ma mbagħad ħassejt li għal tal-klawsura, saw dex ma kienx hemm klawsura dak iż-żmien, bdejt ngħid issa fejn ħammur. Għax hawn iżjed monasteri biex tiġi biex tagħżel ma' min trid tidħol. Bad persuna għax li biex inkellem il-Madre Badissa ta' Santa Skolastika, u nċerta maħija kienem brader li l-kuġina tiegħu kħad tagħmel professjoni solenni f'Santa Skolastika wkoll. U ltqajt miegħu u ġejt hawn l-ewwel darba. Mbagħad isu wara sena tħalt. Bdejt niġi u xin ġejta u ħassejt fih f'qalbi qed mela jiena law. Wara sena tħalt. Mbagħad però jkun hemm triq forsi ta' formazzjoni biex issir soru Benedittina biex ngħidu hekk tilbes il-libsa u kollox. Mbagħad nitħlu bil-libsin ta' rusa. Nagħmlu postol andant isu sena nessin xahar jiena domt imbagħad sena novizzjat, mbagħad nagħmlu professjoni sempliċi għal 3 snin biex tipprova l-ħajja. Ma li tkun tħalt tgħid għalhawn issa. U wara 5 snin tipprofessa solenni. Tkun il-professjoni tkun għal dejjem. Ġifieri tipprofessa l-klawsura, l-istabilità, kassità faqar obbedjenza. U jiġi l-Arċisqof u birkilna ċurkett u jinnilbsu l-kukulla dik tkun libsa tal-Benedittini. U xinu dak hekk li kieku kellek tgħid li żammek dawn is-snin 31 sena hekk li għali anke lejn biex ngħidlek lejn il-vokazzjoni tiegħek hux veru? U għat-talb li żjed li importanti fil-ħajja tagħna għax mingħajr talb ma tistax tgħix u iżjed ma tkun viġin lejn Alla, iżjed tħoss li trid tgħix iżjed għalih u tħobbu u titlob għall-dinja kollha ifhem. Kulħadd jirrikorri għat-talb għalkemm illum jippruvaw jgħixu mingħajr Alla u mingħajr il-kmandamenti imma aħna bħal fanal fuq muntanja li jiddawwal u ngħinu lil min jfittex il din it-triq tas-sewwa. Grazzi ħafna soranna, aħna nirringrazzjawkom tat-talb tagħkom u aħna nwedukom it-talb tagħna wkoll.